issa joġobni li jerġa' lura mit-triq ħażina u jibda jgħix. Wieden u wers u lejja jisimgħu leħni u tieħdu r-ruħ. Pat nagħmel magħkom li jibqa' dejjem din hi imħabbti til-wedi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun magħkom il-kol. Issa li tħallna fid-dar ta' Alla, ejjew nidħlu fina nfusna. It-tieni ħadd tar-randan, il-ħadd ta' trasfigurazzjoni. Nitilgħu ma' Ġesu u nħallu l-kelma tmissilna qalbna, tibdilna jew nagħmlu esperjenza li Pietru, Ġakbu u Ġwanni għamlu ma' Ġesu fuq l-għolja ta' trasfigurazzjoni. Nitolbu għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju u niġbru l-intenzjonijiet mhux biss tagħkom imma ta' tant nies oħrajn li għandhom bżonn it-talb bħalissa u qalulna biex f'riġlejn il-Madonna ta' Pinu nitolbu għalihom. Ħuti ejjew nitolbu maħfra mid-dnubiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem blemin billi ħallejt dmirjieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqadsa Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu u Alla inti tridna nisimgħu libnek l-għażiż, itmana bl-ikel tal-kelma tiegħek, għamel li nsaffu l-għajnejn ta' ruħna, ħanitennew bid-dera tal-glorja tiegħek, bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Alla ried iġarrab lil Abraham u qallu: Abraham, u hu wieġbu, jien u qallu: aqbad il-libnek il-waħdieni li inti tħobb lil Iżak u mur lejn l-art ta' Morija u hemm offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq fuq waħda mill-għoljiet li jien se ngħidlek. U waslu fil-post li kien semmilu Alla. U Abraham mett tidu u qabad is-sikina biex joqtol lill-ibnu. U sejjaħlu l-anġlu tal-mulej mismewwiet u qallu: Abraham, Abraham. U dan wieġbu: hawn jien. U qallu: la tmidx idek fuq iż-żagħżugħ u tagħmillu ebda ħsara, għax issa naf li jien tibża minn Alla u ma ċaħħadnix mill-ibnek il-waħdini. U Abraham refa' għajnejh ta' ħarsa madwaru u ra muntun warah maqbut minn qrunu fil-frijej. U Abraham mar u qabad il-muntun u offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq minflok ibnu. U għat-tieni darba l-anġlu tal-mulej sejjaħ lill-Abraham mismewwiet u qallu: naħlef fuq ruħi, oraklu tal-mulej, la darba int għamilt ħaġa bħal din u ma ċaħħadnix minn ibnek il-waħdini,
jien imbirkek żgur, nkattarlek sewwa lil nislek bħal kwiekeb tas-sema u bħal ramel ta' xatt il-baħar. U nislek għad jired bwieb l-edewwa tiegħu. U jitbirku b'nislek il-ġnus kollha tal-art tal-li smajt minn kelmti. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Jien nimxi quddiem il-mulej f'art il-ħajjin. Bqajt nemmen, imqar meta għedt, jien imdejjaq ħafna. Għażiża f'għajnejn il-mulejji il-mewt tal-ħbieb tiegħu. Ngħidu flimkien jien nimxi quddiem il-mulej. Iva mulej, jien qaddej tiegħek bejn il-qaddejja tiegħek. Int ħallejt li l-irbit tiegħi lilek nofri sagrifiċċju ta' ratt il-ħar u b'isem il-mulej insejja. Jien nimxi quddiem il-mulej intemm lill-mulej il-wedied tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu fil-btieħi ta' dar il-mulej ġo nofsok Ġerusalemm. Jien nimxi quddiem il-mulej fl-art tal-ħajjin. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, jekk Alla umana, min jista' jkun kontra tagħna? U li lanqas lill-Ibnu stess ma ħafirha, imma tah għalina l-koll. Kif ma jagħtinix ukoll kollox minnu, miegħu. Min se jakkuża l-magħżulin ta' Alla? Alla stess u dak li jġustifikawhom. Min se jikkondannawhom? Kristu Ġesu li miet, jew aħjar, li qam mill-imwiet jinsab fuq il-lemin ta' Alla u li jidħol għalina il-kelma tal-mulej. Gloria u tifħir lilek Kristu. Min ġo sħaba kollha dawn instema' leħen il-missier jgħid: Dan u ibni l-Aziz li fih sibt l-għaxqa tiegħi, isimgħu lilu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu ħamiegħu lil Pietru, lil Ġagbu u lil Ġwanni. Tellaħħom weħidhom fuq muntanja għolja u tbiddel qudiemhom. Il-biesu sar abjad jammeġ bdija tal-għaġeb. Ebda ħassil fid-dinja ma jista' jġib il-ħwejjeġ bojod daqshekk. U derilhom Elija u Mosè jitkellmu ma' Ġesu. Qabad Pietru qal lil Ġesu: Mallem, kemm hu sew li aħna hawn. Ħanterlew tliet tinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Dan qalu għax ma kienx jaf x'jaqbad jgħid bil-biża' kbir li waqa' fuqhom. Imbagħad ġiet sħaba u għattithom. U min ġo sħaba instema' leħen jgħid dan hu l-ibni l-għażiż. Isimgħu lilu. Minnu fih taw ħarsa madwarhom u maraw lil ħadd iżjed ħlief lil Ġesu waħdu. Huma neżlin minn fuq il-muntanja taw mordni biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li kienu raw qabel ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Huma żammew kollox moħbi, iżda bdew jistaqsu lil xulxin x'kien ifisser li tqum mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Bil-qari tal-Evanġelju nitnatfu.
Dan u ibni l-Aziz lilu isimu. It-tieni ħadd tar-randan, il-ħadd marbut ma' trasfigurazzjoni u il-missier fuq Ġesu qed jerġa' jtenni minn ġo sħaba li turi d-divinità dan ibni l-Aziz. U biex semgħu dik il-kelma isimgħu lilu ħadd tlieta mill-iktar li kienu qrib tiegħu, Pietru, Ġagbu u Ġwanni. Attenti għax dawn huma tlieta li bħalissa qed jaraw wiċċu sabiħ, il-bisu abjad bħax-xemx, imma ftit li lem se jaraw wiċċu sfigurat ma tarfux. Se jkunu dawn l-istess tlieta, Pietru, Ġagbu u Ġwanni li fl-ort tal-Ġetsemani jorqdu u imbagħad x'ħin wiċċu jkun sfigurat fil-mument tal-prova jaħarbu. Ħammorru għall-ewwel qari. L-ewwel qari jitratta bniedem li lill-Alla fdaħ. Aħna llum ma nafdaw il-ħadd. Ma tista' torbot fuq xejn u ma tista' torbot fuq ħadd, veru? Imma Abraham li huwa missier ta' tret reliġjonijiet monoteistiċi. Għalina il-Kristjani, għal-Musulmani, għal-Lut, Abraham huwa missier. Għaliex? Għax Abraham ma kellux art għaddej bit-tinda minn posta ieħor u Alla jsejjaħlu darbtejn. Enfasi, nafek bismek, oħroġ mir-rutina tiegħek, se nkellmek u għandi bżonnok u jgħidlu Abraham, Abraham. Din hija s-sejħa ta' kull wieħed u kull waħda minna. Kull meta nisimgħu l-kelma tal-Alla, Alla jkellem il-qalbek, Alla jaf l-istorja tiegħek, Alla jaf minn xi għaddejja. Impressjonanti li aħna ngħidu iwa Alla sejjaħli, jiena m'għamda, jien miexi wara Ġesu, forsi miexi warajh anke bis-salib jew fuq is-salib. Kulħadd bl-istorja tiegħu. Impressjonanti kif lil Abraham xi nisejjaħlu jitolbu l-iktar ħaġa prezzjuża li kien iħobb. U tħawwad. Qed titlobni lil Iżak. Dan jew ma jirraġunax. L-ewwel wara tant diffikultajiet u terturi li ra ħajkollok wild u r-razza daqs il-kwikeb tas-sema u r-ramel ta' xatt il-baħar. Issa qed jitlobuli. Hemm xi ħaġa li mhix sewwa. U Abraham jiddeċiedi li jafda lill-Alla. Jitla, it-tifel bil-qatet fuq spalleħ, il-bima u l-missieru jgħidlu aħna fejn sejrin fuq dil-muntanja. Araw ħtila bil-ħatab. Għandna l-ħatab. Imma l-bima tas-sagrifiċċju fejni? Araw x'qed ibati dak il-missier illi dak il-mument qed jafda lill-Alla. U fil-mument li kienet nieżla s-sikkina jżommlu idu. Impressjonanti, rajta l-fidi tiegħek. U dak il-post semmewh Alla jipprovdi. Meta tkun fid-dlam, meta Abraham rid iħaddem ir-raġuni u beda jgħid imma dan Alla kif qed jirraġuna miegħi. U ma setax jasal għal konklużjoni. Abraham ittama u emmen. Faċli tiġi tisma' qudiesa u forsi tgħid 5 posti rużarju, imma kemm hu diffiċli xejn jien għaddej minn problemi x'għandi nagħmel. Diffikultajiet ta' saħħa fir-ruħ u l-ġisem. Lil min tkun ħabbejt partikolarment l-uliet forsi l-inqas li juruk rispett. Diffikultajiet ta' xhieda kontrarja li naraw fil-Knisja jew min nies li jemmnu għal dak li suppost għandu jkun il-qalba ta' qalbna.
Imma Ġesu hekk illum qed joħodna miegħu fuq l-għolja. Bħalma Abram tela b'Iżak, Ġesu qed jitla xi kultant ikollna bżonn ninqatgħu. Għalfejn ninqatgħu? Biex naraw is-sabiħ. Pietru x'in qed jgħid kemm hu sew li aħna hawn. Dik il-libsa li rċevejna fil-Magħmudija, dik il-libsa bajda mixgħajr id-dinjità li aħna qed niskopru f'dar randan imqaddes. Min tilef il-paċi minna, min qed iħoss ċertu dwejja għaliex huwa maqtuħ mill-paċi talla, tajjeb li jieqaf, joħroġ ftit mir-rutina ta' kuljum u jgħid x'għandi nagħmel? X'għandi nagħmel biex nimxi fit-triq tal-ħajjin? Hekk għedna fis-salm responsorjali. Jien nimxi fit-triq tal-ħajjin. Liema triq irrid nażel, liema deċiżjoni rrid nieħu, liema ħwejjeġ irrid niċċaħħad minnhom u nwarrabhom għax mhumiex jagħmluli l-ġejt. Forsi dik il-kumpanija ħażina, forsi naf li qed immut fid-dwejjaq tiegħi jew fl-iżbalji tal-imoddi li jien għadni ma ħfirx lili nnifsi u Alla ħafirli, imma jien ma ħfirx lili nnifsi. Kemm tqila din. Hekk interessanti li aħna ngħidu trasfigurazzjoni mill-kelma oriġinali metamorfosi. Jiġifieri meta inti tieħu l-forma ta' dak li hu veru. Alla jarfek lilek bħala dak li int. Jiġifieri li ħriġt minn idejh sabiħ. Araw iż-żbuħija li bija ħriġna minn għand Alla. U l-mod li bija llum farrakna dik iż-żbuħija, hekk dik it-tjubija, l-innoċenza tal-bidu, li aħna nikorbu għalija, nokorbu kemm nixtieq insib il-paċi. Ejju nħarsu lejn iż-żbuħija ta' Ġesu. Ftit ieħor ħajħarsu lejh fuq is-salib u mhux wiċċu trasfigurat fil-forma ta' żbuħija vera. Ħajaraw sfigurat bil-bżieq, bid-dem, bit-trab. Qabel kien faċli jgħidlu kemm hu sew li jaħnaw. Imma meta tgħaddi mid-tbatija, meta ma tkunx tista' taraf u tgħidlu fejn int mulej, x'sar minnek? Għax għaddejjin minn dan? Għaliex tħalt fid-dlam qed nitlef il-fidi? Għaliex m'għandix fiduċja fik? Dan huwa r-randan tagħna, hekk biex inħarsu lejn is-sabiħ. U jekk tassew qalilhom għalissa tperċux. Żommu dak li rajtu fil-qalba ta' qalbkom bħal meta tixel xema u toħroġ hemm barra u bir-riħ tintefa'. Għax qalilhom imbagħad meta nqum mill-imwiet tkellmu. Ejdu, dan hu ibni l-għażiż, isimgħu lilu. Ejjew hekk f'dan ir-randan nisimgħu l-eżerċizzi. Kemm għandna possibilità nisimgħu l-kelma tal-Alla min jista' anke l-quddiesa ta' kuljum. 24 minuta minn 24 sija tagħmellek ħafna ġid l-imħabba li għandna lejn il-Madonna. Illi titla' magħna mhux biss għat-trasfigurazzjoni meta l-affarijiet ikunu sewwa, imma tkun magħna bħalma telet ħdejh. Ħdejn is-salib ta' bina meta l-affarijiet ikunu diffiċli. U llum il-Vanġelu fih tama kbira x'aħna minn hawn ftit sibtijiet oħra ħanoħorġu mill-postijiet meta l-Knisja tisar bil-lejl ikun sibti lejt u mmorru ngħidu l kulħadd bil-ferħ. Il-mulej qam mill-mewt. Iva jiena nemmen li l-mulej qam mill-mewt u għalhekk irridu ngħaddu minn dal-proċess. Imma hu biss mietu qam bil-Magħmudija. Jien intfint ma' Kristu biex ngħix miegħu. L-aħħar kelma mhux id-dnub, l-ikbar kelma mhux ix-xitan, l-aħħar kelma mhix il-mewt. Ibni l-għażiż qed jgħidilna l-missier, Ġesu fih sibt l-għaxqa tiegħi. U Ġesu
jagħmilna aħwa tiegħu biex aħna nsibu l-għaxqa tagħna f'Alla u fih. Imma kif? Bl-istorbju il-ġen hemm barra x'nisimgħu, x'nibilgħu, nisimgħu lilu. Amen. Issa nqu bil-wifqa u nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, Sier li jista' kollox, ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missieru bih sar kollox. Niżel mis-smawijiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza, tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja, ġej mill-missier u mill-liben, li jum weġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u tkellem f'hom il-profeti. Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nistqar mudija waħda għall-maħfra ta' dnubiet. Nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Qabel nresqu t-talb, hekk infakkarkom li dak li qegħdin nofru fil-quddies f'Malta Għawdex ħanofruha l-karità li jagħmel il-Papa, jgħidula l-obolo ta' San Pietru. Hemm diversi mezzi ta' karità li l-Papa Franġisku iżomm propju bl-għajnuna tal-insara mad-dinja kollha. U għalhekk dak li se jinġabar illum waqt il-quddiesa hija dik il-karità li tindbat minn Għawdex u minn Malta u mill-knejjes tad-dinja biex il-Papa ikun jista' jagħmel il-karità tiegħu fis-simna. Ejjew issa nresqu lil mulej it-talb u l-intenzjonijiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja kollha, il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, saċerdoti, djakni, l-aktar dawk li se jippritkaw il-lejla għada biex iwasslu iż-żbuħija ta' dan il-Vanġelu. Nitolbu ismana għas-saċerdoti li qed jippritkaw l-eżerċizzi, għall-ġenituri li jridu jwasslu kelma ta' ġid, it-teachers, il-formators, l-edukaturi, l-animaturi ta' tant gruppi biex inwasslu kull imkien fejn nistgħu il-ferħ tal-Vanġelu. Nitolbu l-armamenti u l-gwerer qatt ma solvew xejn. Sentejn ilu bdiet il-gwerra tal-Ukranja, ir-Russja x'ħadet id-dinja s'issa u x'qed tieħu bl-armamenti. Hekk nitolbu biex il-mulej jiddawwa l-imħuħ meta l-gwerra qed iktar tinfirex u toqrob lejna biex id-dinja ssib il-paċi vera. Nitolbu l-eżistana mejtin, il-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju biex int mulej tagħtihom mistrieħa l dejjem fil-ġenna. Nitolbu fiskiet bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu namlu it-talb tagħna. Dan kollu nitolbulek bi Kristus Sidna. Amen. Ismatani unani soba kbira qalbi wiskefri henna lija ħajti kollha
jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla Missier li jista' kollox. Il-vittma li se nofrulek mulej, tnaddafna minn ħtijietna, tqaddisna fir-ruħ u fil-ġisem biex niċċelebraw il-misteri tal-Għid bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħabbar il-mewt tiegħu lid-dixxipli. Fuq l-għolja imqazza u rihom iż-sbuħija tiegħu biex kulħadd jaraf tajjeb li l-glorja tal-qawmien għall-ħajja trid tgħaddi permezz tal-passjoni li għalija xedu il-liġi, Mosè u l-profeti permezz tal-profeta Elija. Għalhekk mal-anġlu l-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek qaddis. Ismew it-art mimlija bil-glorja tiegħek. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Qaddis tas-sew int mulej, intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħata minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasa tal-id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li ħal-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tali dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi o Salvatur tad-dinja għax bis-salib bil-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem mid-demm ta' Kristu. Mulej iftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba mal-Papa Franġisku l-isqof tagħna Anton il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebr tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kwati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek u Alla Missier li tista' kollox
flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġih kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull xorta ta' nkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li qed l-apostli qed tgħidu lilna. Inħallilkom isliem. Natikom islim tiegħi. Tħarix lejn dnubietna. Ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem l-għaqda li inti trid fih li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi l xulxejn. Nejdu flimkien ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħen jindawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Soqlix, il-korpo, il-sangu di Kristu. Ġesu tiegħi, rasek l-Aziza,
Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nitolbu bil-ħrara kollha roddulek ħajr għal dit qarbina li għamilna li bija minn dinja stess tatina sem fil-ħwejjex tas-sema bi Kristus Sidna. Nkomplu nħeġġukom biex matul dan ir-randan nisimgħu l-kelma Alla fl-eżerċizzi it-talb partikolarment. Kull nhar terba' hawnhekk fis-santwarju qed ikonna żewġ mumenti fejn wieħed jista' jisma' u jimmedita l-kelma Alla. Dan l-eżerċizzi tar-randan qed ikunu kull nhar terba' fid-9 ta' filgħodu u fis-7 ta' filgħaxija. Imbagħad araw fil-parroċċi tagħkom hekk il-programm ta' eżerċizzi li jkun hemm kemm Għawdex kif ukoll Malta. Kulħadd jażel l-aħjar mod kif tasallu l-kelma Alla. Namlu koll il-Via Sagra matul ir-randan u għada nafżaw li minħabba l-maltemp il-Via Sagra li kellha ssir fit-3:30 ta' wara nofsinhar fuq l-olja ta' Ammar li tħassret minħabba il-maltemp. Imbagħad jekk Alla jrid nagħmluha bħal għada 8 ijiem fit-3:30 ta' wara nofsinhar il-Via Sagra fuq l-olja ta' Ammar. Il-mulej ma'kom, iberikkom, Alla li jista' kollox, il-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Qabel ninfirdu minn xulxin, ħanejdu 3 Ave Marijiet naf li ħafna minnkom tkunu tridu grazzja speċjali qed titolbu xi ħaġa speċjali u ħafna nies jikkuntattjawna, jċemplulna jew jgħidulna jsegwuna kemm minn Malta kif ukoll lil minn xtutna x'in tkunu ħdejn il-Madonna ta' Pino. Ejdu talba għalija. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.